Il-membru parlamentari Ewropew u kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa il-ġimgħa fil-għaxija kellu l-aħħar laqgħa minn sensiela ta' attivitajiet jien xamilt fl-aħħar 5 snin. Casa tkellem dwar kif din l-aħħar leġislatura kellha ħafna sfidi fosthom il-COVID-19, però hu bħala kwestur xorta kompla l-ħidma tiegħu fil-Parlament Ewropew. Spjega li bħala membru fit-tmexxija tal-Parlament il-ħidma ma waqfet qatt, ħidma li tat ħafna frott e kif l-iktar ħaġa importanti kemm għalih kif ukoll għall-kandidati kollha nazzjonalisti għall-Parlament Ewropew hija li tagħmel il-ġid lil ħaddieħor. David Casa qal li dak kollu li hu relatat mal-qasam soċjali huwa ferm l-qalbu, partikolarment il-liġi tal-work-life balance. Grazzi għal ħidma ta' David Casa fil-Parlament Ewropej, illum il-membri kollha tal-Unjoni Ewropea igawdu minn 10 tim paternal leave imħallas, xarejn parental leave imħallas kif ukoll 5 tim ta' carers leave fejn kulħadd ikollu dritt għal leave flessibbli biex joħsib lil qarib jew il-partner tiegħu meta dan ikun marid serjament. Huwa saħaq li jinsab diżappuntat kif il-gvern ta' Robert Tabela daħal biss fis-seħ il-minimu li titlob din il-liġi. David Casa stqar ukoll li hu ta' unur għalih li matul din l-aħħar leġiżlazzjoni ċeda l-kariga tiegħu bħala kwestur biex bekk Roberta Mezzola li kienet diġà qed isservi bħala viċi President ikollha ċans li tilħaq il-President tal-Parlament Ewropew kif fil-fatt ġara. Fost oħrajn waqt din l-attività, David Casa tkellem ukoll dwar akkwisti oħra li hu kiseb matul l-20 sena bħala membru tal-Parlament Ewropej fissem il-Partit Nazzjonalista, fosthom is-Social Climate Fund, id-Disability Card, kif ukoll in-nominazzjonijiet tiegħu għad-Dar tal-Providenza u Soup Kitchen għall-Premju taċ-Ċittadin Ewropej.